Dawn huma filmati tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, filmati li jagħtuk l-impressjoni li jmorru lura bosta snin. Iżda mhux il-każ. Din is-sitwazzjoni li tmexxija ġdida sabet ma' wiċċa fil-Gżira Uċija ftit aktar minn sena ilu. Il-blokka tal-amministrazzjoni, il-kċina, kuruturi u swali f'ċirkostanzi li jfakru biss f'xi pajjiż tat-tielet dinja. Forsi wieħed jirreaġixxi billi jgħid li forsi dawn huma partijiet mill-isptar li ma kinux jintużaw. Iżda mhux il-każ. Ħafna minn dawn il-partijiet kienu jilqgħu lil ħaddiema u saħansitra pazjenti. Fost oħrajn f'dawn il-postijiet kienu jgħixu wkoll l-anzjani irġiel. Għall-amministrazzjoni l-ġdida din is-sitwazzjoni ma kienitx aċċettabbli u dlong bdiet ħidma biex dawn il-partijiet tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jingħataw ħajja ġdida. Illum qed jidher ir-riżultat. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fearn tkellem dwar il-ħidma li saret tul l-aħħar sena u kif din waslet biex inbidlu għal kollox partijiet mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Qed naraw li l-ambjent tal-Isptar ta' Għawdex irranġament u ħafna minn dan ix-xogħol rrid nirringrazzja l-ħaddiema għax ħafna mix-xogħol li sar fl-Isptar ta' Għawdex sar mill-ħaddiema tas-saħħa ta' Għawdex stess. Għamlu ħafna xogħol kbir. Jfisser li l-ħaddiema qed jaħdmu f'ambjent aħjar, jistgħu jagħtu servizz aħjar u l-pazjenti qegħdin jieħdu l-kura aħjar ġew ambjent nadif, ġew ambjent sabiħ, ġew ambjent ġdid. Naturalment qatt fadal x'isir, għandna pjanijiet kbar x'nagħmlu u dana bil-għajnuna ta' kulħadd biħsibna li nagħmluh.